Madwar 3 ġimgħat ilu dan l-istazzjon kien xandar l-istorja ta' Viktor Paċ, ħaddiem tal-Waste Serv li sofra transfer vendikattiv. Iżda wara diversi ittri u emails lill ministri Leo Brincat u Chris Cardona kif ukoll il-Prim Ministru Joseph Muscat baqgħu mingħajr tweġiba, kien imbagħad wara li Viktor Paċ tkellem ma' dan l-istazzjon li bagħtu għalih mill-uffiċċju tal-Prim Ministru. Iżda minkejja li qalulu mhux sew li jsiru vendikazzjonijiet, Viktor Paċ xorta baqa' b'xi berem nieħer. Baħtu għalija, għalli jiena ma' Peter Muscat għalli li jiena ma' daw l-affarijiet ma naqbilx. Reġaw batu għalija l-bieraħ, għakellu jibbat għalija l-ewwel darba li tqajt miegħu kien il-ħamis. Għalli satnej kollok risposta. Wara ġimgħatejn minn dik il-laqgħa mal-uffiċċju tal-Prim Ministru li suppost kellu jingħata risposta dwarha wara ftit jiem, l-uniku risposta li ngħata kienet li d-diriġenza tridu hemm. Għadda tnejn oħra, u ma baċ għalli għaddew ġimgħatejn u xi 3 jiem. Kell ċempilt jiena u għallu li biex imur il-bieraħ. It-tnejn fil-11. Mort, kif tħaltu mal-Irani? Għalli dispeċina għalli d-diriġenza tax-xogħol, hekk iriduk. Għetlu d-diriġenza tax-xogħol minn huma jien. Għalli hemmhekk iriduk, għalli ma għalli daqshekk nafin. Viktor Paċ li kien jaħdem fl-impjant ta' Santa Tnejn kien talab transfer minn dan l-impjant minħabba kundizzjoni medika li minħabba fiha jkollu bżonn jagħmel visti mediċi regolari. Fi-28 ta' Awwissu Paċ kien informat mid-Dipartiment ta' Riżorsi Umani tal-Waste Serv li t-talba tiegħu kienet milquha u daħal għax-xogħol fil-post il-ġdid fit-2 ta' Settembru, iżda kif spjega Paċ f'kummenti ma' dan l-istazzjon ftit sigħat wara li beda l-ewwel jum fil-post tax-xogħol il-ġdid jirċievi telefonata mid-Dipartiment ta' Riżorsi Umani li transfer tiegħu kien revokat u li kellu jirrapporta għax-xogħol fil-post fejn kien qabel. Meta kien tala spjegazzjoni għal din il-bidla fid-deċiżjoni għalulu biss li dik kienet l-ordni. Dakinhar stess Viktor Paċ kien mar biex jitlob spjegazzjoni mingħand iċ-Chairman David Borg u meta akkużah li qed issir vendikazzjoni miegħu, iċ-Chairman wieġbu li jekk trid toħodha hekk, ħudha hekk. Insuspett li din deċiżjoni kienet waħda vendikattiva fuq bażi ta' twemmin politiku jkompli jissaħħaħ meta Paċ sostna li hu kien ingħata dan it-transfer flimkien ma' 5 oħra, iżda hu kien l-uniku wieħed li transfer tiegħu kien revokat. Paċ tenna li dan seħħax l-oħrajn huma laburisti magħrufa.